Qabad ritmu tajjeb ix-xogħol għar-riabilitazzjoni tal-żona tal-Imrieħel bis-saħħa ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat biex jitjieb dan id-distrett li jaħdmu fih madwar 250 intrapriża u li jżuruh eluf ta' nies kuljum. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif fl-aħħar 24 xahar il-Fondazzjoni Central Business District wettqet bosta proġetti biex tagħmel din iż-żona aktar attrajenti għan-negozji u l-viżitaturi. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni, William Waite, elenka wħud mill-proġetti li saru fl-aħħar sentejn b'allokazzjoni finanzjarji ta' 400,000 euro mill-Gvern u mill-privat. Fost il-proġetti li ġabu differenza kien hemm dak tal-immaniġġjar aħjar ta' traffiku u l-installazzjoni ta' sinjali ġodda li sejjejn il-konsumaturi jaslu minn post għal ieħor biktar faċilità u ismijiet ta' toroq ġodda. Is-Sur Waite tkellem ukoll dwar proġett ta' tindif li ġab bidla fl-estetika ta' dan iċ-ċentru kummerċjali li jiġbed lejh eluf ta' xerrejja. Sissa ġbarna kważi 2000 tonnellata ta' skart. L-iskart jinġabar jgħed 3 darbit fil-ġimgħa u wkoll isir tindif tat-triq tat-toroq darbtejn fil-ġimgħa. Qed naħdmu wkoll fuq Flood Relief Project, in-naħa tal-Forest Halls u Deloitte iżhom ħafna ilma meta jagħmel ix-xita u hemmhekk għaddej proġett pjuttost kbir. Proġett ieħor ta' importanza rat tnedija tal-kodiċi postali ġodda għaż-żona li nqasmet f'5 żoni differenti b'kuluri partikolari biex jiffaċilitaw il-ħajja tan-negozji, residenti u l-konsumaturi. Milux ukoll għamilna l-ġnien ta' quddiem Farsens, ġnien sabiħ ħafna, ġnien jismu ġnien il-ħaddiem. L-idea hija li minn erja li kienet ukoll sfortunatament saret miżbla. Illum huwa ġnien sabiħ, bandli, jogging track. Huwa tkellem ukoll dwar bosta proġetti oħrajn li se jtejbu l-infrastruttura tal-post, fosthom sistema ta' dawl ġdida, sistema online dwar ħsarat u proġett pilota li qed jara li jpoġġi żewġ pulizija qassa kuljum fiż-żona. Waqt li żar iż-żona, il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona faħħar ix-xogħol tal-Fondazzjoni u saħaq li dan il-post kien nieqes minn viżjoni fit-tul. Qal li sabiex l-Imrieħel il-post li jkatta l-intraprenditorjat kien hemm bżonn il-kollaborazzjoni ta' dawk kollha involuti. L-importanza li dan id-distrett inżommu f'post nadif għaliex huwa importanti għall-ekonomija tal-pajjiż li konna industrija li taħdem f'żoni li kummerċjalment jagħmlu sens. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.